F'dawn il-jiem, il-Belt Valletta saret il-Belt taċ-ċinema, hekk kif il-Valletta Film Festival li għaddej bħalissa qed jintwerew aktar minn 40 film minn madwar id-dinja. Fost il-varjetà ta' films preżentati jispikka Limestone Cowboy, l-ewwel film Malti li se jintwera f'dan l-avveniment, film li se jidher l-ewwel darba propju fl-10 ta' Ġunju f'Santirmu. Limestone Cowboy huwa film ispirat minn avvenimenti reali u jitratta l-esperjenza ta' familja b'missier li minn għalih għandu dak kollu meħtieġ biex jilħaq Prim Ministru, kif jgħid Carlos De Battista, wieħed mill-kittieba ta' dan il-film. Li jitratta dwar il-clown politician, dak li il-politikant buffu. Għadem, buffu hija kelma kera, ma fl-aħħar mill-aħħar hija dik il-kelma l-aħjar nistgħu il-politikant li joħroġ ġeneralment ikun indipendenti u joħroġ b'aġenda politika daqsxejn estrema. L-istorja ta' raġel partikolari ferm u kif il-perspettiva tiegħu tbiddel lil dawk ta' madwaru. Tommy, il-campaign manager tiegħu passaġġ dubjuż u b'futur inċert, u ibnu John li jrid iħalli lilu nnifsu jaqa' biċċiet biex jifhem li l-vulnerabilità hija fil-qofol tal-kuraġġ. Bħal kull produzzjoni ta' ċertu livell, dan il-film kien jeħtieġ ammont ta' fondi li ġew minn numru ta' investituri, ewlenin fosthom il-Malta Film Fund. Malta Film Commission qed tagħmel xogħol kbir, qed tagħmel ħafna affarijiet siwja, għenuna ħafna u jekk Alla jrid, jekk l-industrija tal-films Malta taqbad kif suppost, il-marketing li jista' jkollha Malta bħala pajjiż, bħala kultura, bħala kollox, anke bħala kollox, ma tistax terbaħlu. Huma bosta dawk entużjasti tax-xena lokali li għal żmien istennew il-ħruġ ta' dan il-film. Dħalna fil-Valletta Film Festival għal ġiex raġunijiet. L-ewwel ħaġa naħseb li l-Valletta Film Festival dan huwa t-tieni edizzjoni tal-Valletta Film Festival qed joffri platform għal films Maltin biex iħabtuha u jiltaqgħu jkunu fuq l-istess livell ma' films ta' kwalità Ewropew u beyond l-Ewropa.